Illum se naqra storja li kont ktibt xi snin ilu u li kienet ġrat vera. Dinha kienet ġrat meta kellna ir-referendum tad-divorzju. L-istorja jisimha id-divorzju jidħol u s-sorijiet il-jum tant mistenni wasal. Kien it-28 ta' Mejju 2011. Kienu ilhom itaqtqu fuq il-mezzi tax-xandir min irid li tibqa' l-għaqda tal-familja u min irid li t-tfal ma jbatux, min qal li d-divorzju għandu jidħol fejn ikun hemm il-vjolenza domestika u min qal li Kristu ma jridx id-divorzju. Kienet is-saltan taħwida sħiħa f'moħħ in-nies, argumenti kontra argumenti, jekk dan l-imbierek jew misħu divorzju għandux jidħol jew le. Jew inħallu ħrieqet ftit ieħor biex forsi jerġa' jitqajjem numru ta' snin wara. Wara kollox, dan is-suġġett faċċa minn wara l-kantuniera, donnu waqa' mis-sema. U le, kif jista' jkun waqa' mis-sema? Anzi naħseb inqala minn taħt l-art u ħadd ma basal li fi gżira daqshekk kwieta u kalma fejn kważi qatt ma jiġri xejn kien se jitqajjem dibattitu b'daqshekk saħna, sarkażmu, tajjir, firda u kontroversi. Fuq it-televiżjoni, il-gazzetti, il-blogs tal-internet u r-radjijiet dejjem l-istess suġġett. Barra triq kartelluni daqsiex kollha jippruvaw idawru l-opinjoni favur jew kontra xi naħa. L-isqfijiet saħansitra tkellmu u kitbu pastorali biex jgħinu u jiggwidaw lil min kien għadu jaħsibha. Iżda is-sorijiet tal-klawsura tal-monasteru ta' Santa Proċida ta' Ħażabbar kienu ilhom li qatawa fejn se jinxteħed il-vot tagħhom minkejja li r-radju għajla jisimgħuh u t-televiżjoni ma jaraħx. Il-Madre Superjuna kienet ordnatilhom biex dakinhar joħorġu kollha flimkien jivvotaw u lil dawk li kienu mdaħlin sewwa fi żmien kitbitilhom il-kelma le kbira fuq biċċa karta u taħta salib ta' Sant'Andrija ġo Kaxxa. Kienu jqumu kmieni kull filgħodu u t-talb ħerqan tagħhom kienu jindirizzawh lill-Alla u lill-Omna Marija biex dik is-sija ta' prova tgħaddi b'wiċċ il-ġid u biex il-ġid veru tal-familja Maltija jirbaħ żgur. Il-Madre Superjura kienet infurmat lil ħuta is-sorijiet li kien se jgħaddi jiġborhom Ġanni l-Ponċ bil-van transit tiegħu kmieni wara nofsinhar biex ma tantx jagħtu fil-għajn. Donna ħasset li seta' jkun hemm xi salt minn dawk ta' rashom sħuna li joqogħdu jistennewhom barra u jagħtuhom xi tajjira kif soltu jagħmlu meta tiġi l-elezzjoni ġenerali. Wara kollox, għalkemm dawn għażlu li jgħixu dejjem fil-kunvent u li minnu ma joħorġu qatt jekk mhux għal veru bżonn, huma kellhom dritt li jivvotaw bħala ċittadini ta' din il-gżira. Fissa tejbum, Ġanni l-Ponċ ipparkja kemm seta' qrib il-bib il-falz tal-monasteru. Il-konvent kellu biss żewġ bibien, l-ewlieni kbir u oħxon u dak sekundarju fuq in-naħa ta' wara li kien jinsab fit-triq tas-Sewdejqa. Laqas laħaq qafas il-buttuna tal-qampina li ma kienitx pronta tiftaħ swor Klementina u b'sebaħħa l-werrej dritt fuq xuftejha waqfitu minn dak li kien se jagħmel. Qaltlu li l-kol kienu lesti biex imorru. Daħlu fil-van, 17 il-waħda u bla ma lesnu kelma marru lejn l-iskola primarja il-post tal-votazzjoni. Quddiem il-bib tal-iskola kien hemm is-soltu 4 bċielaq li jqogħdu jitlajjaw fil-kantuniera u bajnejn ta' seqer jaqtawha fejn se xxaqleb il-munita ta' kull wieħed li jaraw ħdieħel ġewwa. Kien hemm min għamel xi kumment minn taħt. Ġew huma kisruha r-regola llum xi dritt għandhom. Waħda seksika li xejn ma jaħarbilha minn taħt għajnejha Donna Gladys tad-deċeduti fetħet ħanġra daqsiex u mill-gallerija bdiet ix-xejjerida kollha fili tad-deb u tajt: "X'ġejtu tagħmlu hawn?
Fiex tifmu fi żwieġ u d-divorzju intom jaqabda msakrin? Xi nies bdew isiktuha u żewġ pulizjotti li kienu fil-qrib ordnawla tidħol ġodara fil-pront. Gianni L-Ponċ ma tantx dam jistenna għax f'20 minuta kienu ħelsu kollha. Ħadhom lura l-monasteru. Qabel ma ħarġu mill-vann, il-madre talbet lil Suor Klementina li kienet l-iżgħar fost is-sorijiet biex tmur tiftaħ il-bib. Din iżda weġbitha li ċ-ċavetta ma kienx fuqha għax ħasbet li Suor Pawlina kellha ċ-ċavetta għax dak ix-xahar kien missa hi is-servizz li tiftaħ lil viżitaturi. Suor Klementina ħasbet li biċċa xogħol bħal dik daqshekk straordinarja kellha tieħu ħsiebha hi. Suor Pawlina meta rat li kulħadd jipponta sebaħħa leha saret vampanar bil-mistħija, xtaqet l-art tiblaħħa u seħtet is-sija u l-mument li ħarġu jivvutaw għar-referendum. F'ħakkatajn is-skiet ta' ġol-vann inbidel f'kaos. Kulħadd il-ħmar waħħal f'dembu. Allora se nibqgħu barra? Staqsew vuċi waħda. Ħadd ma waħħal fil-madre li kellha taħseb hi f'dil ħaġa la darba hi kienet il-madre superjura. Kollha kienu jafu fejn tinsab iċ-ċavetta, iżda la darba qatt ma ħarġu barra kollha f'daqqa, qatt ma waqgħetilhom f'moħħhom li xi ħadd jaħseb iġib iċ-ċavetta miegħu. Suor Benedetta, il-madre superjura, riedet l-art tiblaħħa f'sitwazzjoni imbarazzanti bħal dik, l-aktar quddiem sħaba s-sorijiet u aktar quddiem dak il-peċluq ta' Gianni L-Ponċ. Madankollu, mada mitx ma qamet fuq tagħha u ħadet il-mazz f'idejha. Għalhekk talbet lil Gianni L-Ponċ biex tinqeda mill-mowbajl tiegħu biex iċċempel lil Tyson u tgħidlu jsib xtarf jiftħilhom il-bib il-fals tal-monasteru mingħajr ma jagħmel wissara. Dan Tyson, il-mastru daxxa żagħżugħ tal-lokal, kien raġel ibih is-saħħa u mhux darba jew tnejn ħadmilhom fil-monasteru meta xi aperturi jew xi bibien ikollhom bżonn xi tiswija. Tyson ipprova jara jsib xtarf jiftaħ billi blieva idaħħalha f'xaq żgħir bejn bib u ieħor u it-tanta jċaqlaq il-ħadida tas-serratura biex forsi jinfetaħ. Iżda l-bib, għalkemm ma kienx kbir, kien oħxon u mhux lakemm iddaħħal il-lieva u tiftaħ, kellu kontra qalbu jkisser madwar is-serratura sakemm il-bib inħeles mill-qfil u infetaħ. Is-sorijiet li sadattant baqgħu fil-van ta' Gianni ħadu nifs ta' serħan meta raw li l-bib ċeda mir-ras jibsa li kellu u obda fl-aħħar għad-daqqiet ta' dak il-ġorf ta' Tyson. Huma ħarġu mill-van u daħlu lura fil-monasteru. Il-madre, bejna u bejn ruħha, raddet ħajr lil Santa Proċida li ħelsita minn dik il-basla, ħalset lil Gianni L-Ponċ u bil-kelma tajba f'sitlu kelma f'widnejh u wissietu biex ma joqgħodx ixandara ma' kulħadd. Tyson kellu jara kif jagħmel u jivvinta bib temporanju sakemm imbagħad għamlilhom wieħed ġdid u sod bħal ta' qablu. Kellhom iħallsu prezzoli għal vot tagħhom fir-referendu li kellu jiddivorzjhom temporanjament mill-monasteru. L-għada ħareġ ir-riżultat. Id-divorzju kien daħal u s-sorijiet